Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li jemmen fik fil-ħiliet tiegħek u għalhekk se jibqa' jinvesti fik. Kien għalhekk li fid-diskors tiegħu fil-Parlament il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ippreżenta numru ta' proposti fosthom mas-settur tal-edukazzjoni fejn gvern ġdid nazzjonalista mhux biss iżid l-istipendi b'10% iżda jżid b'25% l-istipendi tal-professjonisti l-aktar meħtieġa, infermiera, għalliema, social workers, care workers u diversi oħrajn. Proposta oħra hi li żgħażagħ kollha Maltin u Għawċin minn 16 sena sa 21 sena jingħataw voucher ta' €500 li bih imorru b'tala kulturali u edukattiva fl-Ewropa. Fejn idħol trasport gvern ġdid nazzjonalista se jippromovi b'saħħa kbira s-servizzi ta' car sharing u carpooling. Apparti hekk se jkun varat proġett ambizzjuż fejn il-flotta kollha tal-karozzi tal-linja jkunu kollha jaħdmu bl-elettriku sas-sena 2025. Biex koppji żgħażagħ u persuni oħra jsiru proprjetarji ta' darhom, gvern ġdid nazzjonalista se jara li jinħoloq fond tal-Istat li jidħol jagħmel tajjeb għas-self tal-bank li jkopru minn 10% sa 25% tal-prezz tal-bejħ tal-proprjetà. Proposta oħra hi li jkun hemm eżenzjoni sieħa tal-VAT ikkepjata sa 10,000 euro fuq l-ispejjeż kollha relatati mal-finishing u furnishing ta' djar u appartamenti li jinxtraw ġebel u saqaf jew mhumiex lesti. Il-Partit Nazzjonalista jemmen fl-Għawċin u l-potenzjal tagħhom għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti f'żewġ vapuri ġodda, jagħmel helipad fl-isptar u jagħmel sptar ġdid għall-Għawċin ta' 400 sodda. Jekk ikun hemm proġetti ta' interess pubbliku bħal sptar jew skola jersqu quddiem il-Parlament u jkunu approvati biż-żewġ terzi. Apparti dan gvern ġdid nazzjonalista se jreġġa' lura il-proċess ta' urbanizzazzjoni sfrenata permezz ta' miżuri pożittivi li mhux se jwaqfu l-iżvilupp iżda li se jassiguraw li l-familji jkollhom aktar ġonna pubbliċi viċin id-dar. Il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-prinċipju ta' equal pay for equal work. Gvern ġdid nazzjonalista se jara li jkun hemm investiment organiku fil-ħiliet tal-Maltin u l-Għawċin. Titwaqaf unit speċjalizzata li taqdi l-bżonnijiet ta' riċerka ta' due diligence għal notara, accountants, avukati u professjonisti oħra. Fejn tidħol il-bidja qed ikun propost li ssir riforma mill-qiegħ tal-qbiela tal-Gvern. Se jitresqu wkoll aktar proposti f'dawn is-setturi li jindirizzaw l-aċċess għas-suq u l-ispejjeż li dejjem qed jikbru. Gvern Nazzjonalista se jagħti bonus li ammonta għal 14 miljun euro li jitqassam fost il-frontliners kollha. Proposta oħra li t-tabib tal-familja ikun bxejn għal dawk kollha li għandhom il-fuq minn 60 sena. Ikun estiż il-bracket tal-eżenzjoni tal-VAT minn 30,000 euro għal 60,000 euro. Se jkun estiż il-massimu ta' tax bracket ta' 25% minn 60,000 euro għal 80,000 euro, b'mod li jifdal sa' 2,000 euro aktar kull sena fil-but tal-ħaddiema. Missier ta' tarbija jkollu 15-il ġurnata lif. Apparti din il-proposta se jingħataw 8 ġimgħat lif tal-ġenituri li jkunu dedikati għat-trobbija ta' tfal. Fejn jidħol turiżmu titnaqqas il-VAT għal 7% għal beħ kollu fir-ristoranti u servizzi oħra tal-lukandi. Gvern ġdid nazzjonalista jikkunsidra sistema fejn iż-żieda tal-pensjonijiet kull sena tkun assigurata b'mekkaniżmu separat li jassiguri li l-anzjani jiżdiedu d-doppju taż-żieda tal-ħaddiema. Gvern ġdid nazzjonalista se jattira investiment f'żewġ pilastri industrijali ewlenin, l-ekonomija l-ħadra u dik diġitali. Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jaqta' l-kuntratt tal-Electrogas li għalih pajjiżna qed iħallas il-miljuni u se jkun irvedut immedjatament il-kuntratt tal-Vitals u Steward. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech qal li dawn il-proposti huma investiment għal uliedna, investiment li l-frott tiegħu se jitgawda l qudiem għax se jkun qed jiftaħ l-orizzonti għal uliedna li huma l-futur ta' pajjiżna.